Il-mument li student irid jarbel sew x'għażliet għandu qudiemu biex jażel il-karriera tiegħu mhux dejjem ikun wieħed faċli. Għaldaqstant għat-tielet sena konsekuttiva, il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol f'Għawdex qed jorganizza l-avveniment I Choose Nażel il-Karriera tiegħi fejn studenti Għawdxin għandhom opportunità eċċellenti biex jiksbu l-informazzjoni kollha meħtieġa biex jippjanaw il-karriera tagħhom u jitalmu aktar dwar liema korsijiet huma disponibbli wara l-11-il sena jew dik magħrufa bħala il-Form 5. Lan ta' dan l-avveniment huwa li jkunu eżebiti karrieri diversi minn istituzzjonijiet varji bħas Sixth Form, l-MCAST, l-Istitut għall-Istudji Turistiċi u l-Università ta' Malta fost oħrajn. Matul dan l-avveniment ikun hemm tim ta' gwidi disponibbli għal sessjonijiet individwali mal-istudenti, kif ukoll għadd ta' diskussjonijiet interessanti dwar karrieri varji minn setturi differenti tax-xogħol. Waqt żjara li għamlu l-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo u l-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana faħru l-interess li wrew studenti Għawdxin u l-appoġġ tal-ġenituri tagħhom li flimkien mal-organizzaturi tal-istituzzjonijiet edukattivi preżenti taw sapport u direzzjoni lil dawn l-istess studenti fejn b'dan it-tarif għandhom stampa aktar ċara dwar aktar edukazzjoni li biha jimmiraw lejn il-karrieri li jixtiequ jibnu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo tkellem fuq l-aspirazzjonijiet ta' tfal u iż-żgħażagħ li jridu jiġu trattati b'mod individwali għax kull wieħed jew waħda għandhom l-aspirazzjonijiet bi kwalitajiet differenti li jsarfu għal potenzjal u talenti varji. Min-naħa tagħha l-Ministru Justin Caruana saħqet fuq l-importanza tal-gwida edukattiva għall-adolescenti kif ukoll dwar l-importanza tal-għażliet li għandhom jagħmlu huma f'dan il-perjodu f'ħajjithom. L-istess avveniment se jissokta fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja għal studenti Maltin ukoll u se jkun mifrux fuq jumejn. Il-ġimgħa 6 ta' Lulju mill-4 ta' wara nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija u s-Sibt 7 ta' Lulju mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi fil-Belt Valletta.